Mela, fl-aħħar solvejna l-problema li kellna bis-sound jidher li issa nistgħu nerġgħu nibdew nitkellmu fuq il-logħba bejn Lecce u Inter, logħba li l-Inter baħna letteralment fl-aħħar ballun tal-logħba qed ninstema' maħnuq. Volli tistgħu timmaġinaw mal-gowl x'ġara ma ġarax, turija ta' kemm l-espressjoni futbol bloody hell hija veritiera fil-fatt. Anke ġewwa l-Inter Club Malta bdiet iċ-ċajta li hemm bżonn ikollna ECG hemmhekk biex meta nkunu qed naraw il-logħba u jkollna bżonn nużaw għaliex kedda madornali tradizzjoni ormai li fil-fatt ikollna kedet simili, biss l-iktar ħaġa importanti hija li l-Inter irbaħna il-logħba. Ħanipprova nagħmel naqra analiżi mill-ftit vuċi li fadalli volli fuq konfront li beda fit-tajjeb kieku għaliex wara ftit minuti Big Rom Lukaku skurja l-ewwel gol tal-kampjonat fost ferħ kbir. Ovvjament li ben il-ħali rnexxielu jiftaħ il-kont mill-ewwel għal dan l-istaġun, sodisfazzjoni enormi anki min-naħa tiegħi li fil-għodu kont qed ngħid il-sħabi wkoll illum irrid nara Romelu jiskurja detto fatto. U mbagħad il-logħba issa ngħidu hekk irqadna ftit il għaliex Lecce ishom ħadu l-kontroll tal-logħba. Kien hemm ukoll Falcone li fit-tieni taqsima sar isu Benji Price jilqa' Blalen fuq l-arbitraġġ lascia Mostare wkoll għaliex mhux se nsemmi xejn dik id-daħla ta' Baschiarotto fuq Lautaro Martinez it's a total no-no. Għajt sorpriż kif ma tkeċċix, kien daħla vera kera, anke kien hemm dak il-kapten tal-Lecce illi wkoll kellu jaqla karta safra ma qalaħħiex. U mbagħad fit-tieni taqsima il-Lecce skurjaw mill-ewwel, l-Inter kellu wkoll dubju jekk daħlu x'jew le fil-ground għaliex bdejt nara l-Lecce ġejjin. Il-logħba ma naħseb li daret ma d-daħla ta' Denzel Dumfries fil-ground fejn imbagħad hemmhekk l-Olandiż su ħarridni tal-logħba Inzaghi wkoll beda ineħħi l-plejers li jżid l-attakkanti fil-fatt ħin minnhom konna qed nilagħbu b'4 attakkanti wkoll sakemm fl-aħħar ġie l-gowl ta' Denzel Dumfries li permezz tiegħu irnexxielna nirbħu din il-logħba fatt naraw ukoll ċokkum xi ftit mill-kummenti tagħkom min qed iselli għalija, nselli għalik Kevin, Mark qed jgħidli biex tuħols, issa kif nispiċċaw ix-xandira. Players li joġbuni llum Handanovic illi ġab ukoll sejf tajjeb ħafna fuq dak il-free kick fit-tieni taqsima. Ovvjament Big Rom illi wkoll skurja l-gowl tal-ftuħ. Dumfries li ddeċida l-logħba. Jiġifieri dawk naħseb kienu fil-fema tiegħi l-aqwa 3 players li kellna l-Inter llejla. Biss jiena fil-fatt qed taraw it-tema bdejna bil-kedet. Biss iktar naħseb li għandha sservi ta' wake-up call oħra t-tim illi ma nistgħux nikkonċedu 7540 ċans bħalma kkonċedejna llum. Minkejja l-fatt li sibna l-Falcone jeħtieġ li r-riżultati noqtluhom mill-ewwel. Voldiri għaliex kif rajna dat-tip ta' timijiet jiskurjaw dak il-ballun u jintefgħu dak kollha wara, ma naffordjawx nitilfu punti. Se jkun staġun ibes, skudetto miġġieled bejn erba', ma naffordjawx nitilfu punti.
U di ħan enfasizza għal ħafna drabi. Il-għalix vera illi irbaħna ma li kellek tanalizza l-wirja ma kienitx wirja sodisfaċenti għall-ħaj l-aħwa. Qed nara wkoll kumment minn Joseph Brinkat fejn qed jgħidilna li kien hemm mingħajr il-Handanovic il-lejla. Handanovic li fil-ferma tiegħi ma kellux tort fil-gols. Iktar naħseb li l-gol tal-Lecce kien distrazzjoni difensiva minn plejer li naħseb għadu naqra lura fil-kondizzjoni Milan Skriniar illi l-lum il-goat kważi stejt sar minn fuqu nistenna li nara logħbiet aħjar mis-sur tal-Isla. Jiġifieri, plejer ieħor li ddiżappuntani llum kien Gosens, Di Marco kien tajjeb ħafna ukoll, Barella u Brozo għamlu li setaw, biss issa ħarsitna trid tmur mill-ewwel għall-logħba tas-sibt li ġej kontra Spezia fejn se tkun l-ewwel darba tagħna f'San Siro u importanti wkoll illi inġibu dik ir-rebħa ħalli inkomplu l-mixja tagħna. Tal-lum kienet rebħa importanti imma tfadal ħafna u ħafna xi jsir għaliex performance-wise ma konniex daqshekk slick, imma ovvjament meta tilab kontra timijiet iż-żgħar tistenna li ħajkun hemm xi naqra keded, qed nara wkoll kummentar minn Joseph, Inzaghi wara li kapaċi jkun kuraġġuż, daħħal 4 attakkanti f'salt biex ġab ir-riżultat bil-ħaq. Joseph, nawguralek, naf qed tissegwu wkoll il-video, ħatala żmienek minn hawn kwart oħra, naħseb illi ir-rigal tal-birthday ġi b'xi mod, jalla jkollok ġurnata kif tixraq ukoll. Qed nara iżjed messaġġi komplu ibgħatu fil-free to da, send us messages ukoll nistgħu nirrispondu Omar Brinkat, mhux se niltaqgħu dejjem mal-Lecce, vera għandna bankina twila, imma ċertu players ma konvinċewx fosthom Gosens illi kien ħażin ħafna imma għandna bżonnu ħafna wkoll. 100% naħseb il-faxxa xellugija Gosens Di Marco ser tkun importanti ħafna anke fil-nuqqas tlifna plejer importanti bħal Perisic. Bissiva minn Gosens anki jien il-lejla stennejt ħafna. Issa jiena naħseb illi għallum li kelli xi ngħid għedtu, fakkarkom illi dan il-video u ftit ieħor se jkun fuq l-istazzjon uffiċjali tagħna ta' YouTube. Inkitbu hemmhekk ukoll ħalli ukoll ma titilfu xejn mill-kontenut li qed ikollna. Infakkarkom ukoll illi nhar it-tlieta se jkollna l-video ta' analiżi għall-logħba Juventus Sassuolo li ser jagħmel Mark Xkembri u f'dal jumej nidilkom duna għalaq forsi għaw xi supporter tal-Milan li qed isegwu dan il-video segwuna għax għandna sorpriża likom. Imma nista' ma ngħid xejn, kun se ngħidilkom grazzi tal-li segwejtuna l-lejla, sempre forza Inter u l-lejl tajjeb il-kulħadd. Ħudu ħsieb.